Fl-MFCC f'Taqali qed titella l-Malta Property Expo li għal Expo ta' 10 tiem organizzata mill-Assoċjazzjoni Maltija tal-Iżviluppaturi l-MDA u Check Your Trader. Dan l-avveniment infetaħ mill-Ministru għall-Ġustizzja u r-Riforma tas-settur tal-Kostruzzjoni Jonathan Attard. L-istqar kif din l-Expo qed tikkonferma r-reżiljenza, is-saħħa u l-potenzjal li għandu s-suq tal-proprjetà ta' pajjiżna. Barra minn hekk huwa nnota l-importanza soċjali li għandu dan is-suq u stqar kif dan l-avveniment għandu iservi ta' opportunità ta' promozzjoni ta' prattiċi li jagħtu priorità lill-innovazzjoni, il-funzjonalità u s-sostenibilità. Dr. Attard tfakkar kif l-impenn tal-Gvern mhuwiex biss li jkun ta' spalla għal dawk li jagħmlu parti mis-settur, iżda wkoll irid jieħu deċiżjonijiet leġislattivi importanti li jmexxu il qudiem lis-settur. Fil-ġranet li ġejjin il-Parlament se jkun qed jiddiskuti qatt ġdid dwar is-saħħa u s-sigurtà fuq il-post tax-xogħol li se jirriforma dak eżistenti għal ħtiġijiet tal-lum.